Fil-waqt li flejlit l-ewwel tas-sena bosta jkunu qed jiċċelebraw mal-familja u ħbieb, persuni oħra fosthom dawk li jaħdmu fil-qasam tal-ospitalità u d-divertiment ikunu għaddejjin bil-ħidma tagħhom. Dan l-istazzjon tkellem ma' xi wħud mill-ħaddiema fil-lukandi dwar il-ħidma tagħhom fl-aħħar jum u l-aħħar lejl tas-sena. Nkunu veru biżi ħafna, konna ħafna preparation x'nagħmlu da' żminijiet, mit-8 filgħodu nibdew u nispiċċaw qisu nofs il-lejl. Biċċa kbira anki żjed ġie nagħmlu. Ġurnata tkun ta' preparamenti għal flaxija, aħna vera nkunu xogħol però nieħdu pjaċir ukoll għax naħdmu flimkien. Huwa sagrifiċċju, però din hija parti mill-karriera tagħna u tina sodisfazzjon meta naraw il-klijenti tagħna kontenti. Ibsa u preparation mhux illum biss u aħna nkunu għaddejjin u nibdew kmieni ħafna. Pereżempju l-bieraħ kellna ġurnata minn xi seba' ta' filgħodu tlaqna f'nofs il-lejl, dolgħodu terġa' tkun fis-seba' ta' filgħodu hawnhekk. Preparazzjonijiet. Torrajt ta' tajjeb ikun ħafna hawnhekk għandna tim tajjeb u hawn ħafna żgħażagħ l-istess etajiet qishom. Ferriħ ħafna jkun. Ġieli tinqabad naqra stress u hekk, imma il-bqija jkollna spirtu tajjeb ħafna tal-festa. Waqt żjara li għamel li 3 lukandi f'San Ġiljan li huma Cavalieri Hotel, Valentina Hotel u l-Hilton, il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella żar ix-xogħol li jkun qed isir fil-lukandi bi preparazzjoni għaċ ċelebrazzjonijiet tal-lejliet l-ewwel tas-sena u kien akkumpanjat minn rappreżentanti tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu l-MTA u tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u Ristoranti l-MHRA. Il-Ministru għat-Turiżmu ringrazzja lil ħaddiema għall-ħidma tagħhom u lill-entitajiet kollha fis-settur turistiku hekk kif din is-sena l-industrija reġa' kellha riżultati pożittivi. Il-President tal-MHRA Paul Buġejja ukoll faħħar il-ħidma tas-sidien tal-lukandi u ristoranti u l-ħaddiema tagħhom u qal li l-ħidma tagħhom qed wassal biex pajjiżna joffri prodott turistiku u servizz kompetittiv fl-industrija tal-ospitalità. Il-Kap Eżekuttiv tal-MTA Joseph Formosa Gawċi faħħar ir-riżultati pożittivi fit-turiżmu fl-aħħar snin u tenna li dawn jintlaħqu bi sforz kollettiv mill-stakeholders kollha involuti f'din l-industrija.